Siġġijiet, palkim daqqas, armar u attività bla waqfien xien il-fosos tal-Furjana ilu ma jara xhur bħalhom minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija. Madankollu min illum jgħaddi mill-istess fosos dawn ix-xeni jarhom bajnieh kif għaddejjin l-aħħar preparamenti għar-ritorn tal-kunċertant mistenni mit-tenur Joseph Calleja u li jimmarka s-70 sena anniversarju tal-Festival Sanremo. Fil-fatt il-ġimgħa wara nofsinhar it-tenur Joseph Calleja flimkien mal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u ċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu żaru l-aħħar preparamenti hekk kif għada se jkun qed jittella dan il-kunċert bil-parteċipazzjoni wkoll tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u s-Surmas ta' Sanremo Leonardo De Amicis. Fost oħrajn ġie spjegat ukoll kif se jipparteċipaw artisti bħal Nek u rebbieħa passati ta' Sanremo bħal Fiorella Mannoia u Michele Zarillo. One News kellem mat-tenur Joseph Calleja e kif esprima sodisfazzjon tiegħu għar-ritorn ta' dan il-kunċert. Tenna kif il-mod ta' kif Malta ġidet il-pandemija għamel dan kollu possibbli. Malta għandna waħda jekk mhux l-iktar rati ta' vaċinazzjoni għoljin fid-dinja, mhux l-Ewropa biss, u allura se naħseb il-mument illi nibdew dik it-triq lejn in-normalità. Tkellimna wkoll mal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo e kif sostna wkoll il-mod għaqli u bi prudenza li mexa bih il-Gvern waqt il-pandemija. Tajjeb niftakru li bħal żmien sena pajjiżna kien f'sitwazzjoni totalment differenti hekk kif konna qegħdin prattikament nagħlqu għat-turiżmu. Din is-sena minflok qegħdin nersqu passi ieħor aqreb lejn normalità u nkomplu nersqu sabiex nerġgħu nibdew niksbu dawk is-suċċessi li konna mdorrib bihom fil-passat fejn jidħol is-settur tat-turiżmu. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija. Tenna kif dawn it-tip ta' kunċerti jkomplu jgħinu jistimulaw it-turiżmu lejn pajjiżna e kif dan is-settur għadu qed jirpilja mill-effetti tal-pandemija. Intant fawdex il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri żaru l-aħħar preparamenti fix-xara e kif se jirritorna l-Festival Malti tan-Nar. F'dan il-festival kmamaru waqdiet tan-nar minn madwar Malta u għawdex ser ikollhom l-opportunità jitellaw dan l-ispettaklu fl-ajru.